Dokument b'idejat kostruttivi ħafna li jistgħu jindirizzaw is-sitwazzjoni preżenti. Hekk indeskritt id-dokument imniedi tlieta minn ġew Farrugia, id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Maltija ta' min iħaddem. Dokument li għandu lan jindirizza nnuqqas ta' regoli li jirregolaw immigranti li jixtiequ jaħdmu u tan-nies li jabbużaw minnhom. Farrugia nnota li d-dokument jiggarantixxi ċertu kundizzjonijiet tax-xogħol għall-immigranti. Irrimarka wkoll dwar id-deċiżjoni li jiżdied l-Ispettorat li jietem biex jikkontrolla l-abbuż. Li koll suq ta' xogħol illi hu iktar regolat minn dan l-aspett. Mhux regolamenti żejda, però f'dan il-każ għandek regolamentazzjoni fejn jinħass illi hemm żonna, jista' jkun fattur pożittiv ħafna. Farrugia nnota li kull ma jmur is-suq tax-xogħol qed jitħallat u għandek barranin li ġejjin minn kull parti tad-dinja. Fil-każ ta' immigranti irregolari dawn ġew Malta biex ifittxu ħajja aħjar u parti minn din il-ħajja hija d-dinjità tax-xogħol. Jiena naħseb li huma ta' benefiċċju kemm għal minn iħaddem illi permezz tal-brokerage jekk għandu bżonn in-nies jista' flok joqgħod imur mar-roundabout tal-Marsa kif nafu illi jiġri, jista' jmur għand dawn il-brokers u jimpjega n-nies minn hemmhekk. Farrugia nnota aspett ieħor tad-dokument. Id-dokument jitkellem ukoll anki fuq it-tul ta' żmien li jaħdmu dawn in-nies. Wol diri hekk hux ħa jaħdmu għal ftit siegħat biss jew għal ċertu perjodi jew kellha sa sitt siegħa fis-sena. Wol diri qed jidħol f'dawn l-options biex jara kif din il-parti tas-suq tax-xogħol titmexxa b'mod aħjar. Id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Maltija ta' min iħaddem temm jisħaq li dan id-dokument għandu jnaqqas ix-xena kera li toffri s-sitwazzjoni preżenti fil-Marsa, fil-waqt li toffri opportunità li l-min jixtieq jaħdem fost din il-komunità. Allura hekk ħa tkun iktar miftuħa l-biċċa, ħa tkun iktar kontrollata wkoll u allura l-iskop tal-abbuż jonqos kemm minħa tal-immigranti li jkun qegħdin jagħmlu b'mod illegali u kemm minħa tal-kumpaniji li għandhom bżonn is-servizzi tagħhom.